Il-mużika ta' snin 80 fuq il-Fosos, flejla tipika sajfija l-Fosos mimlija b'aktar minn 12,000 persuna li attendew għal BBC Concert Orchestra. Biljetti mibjuha kollha, it-tema dur ma' suċċessi ta' snin 80, l-Ultimate 80s. Il-kunċert issa fis-sitt sena tiegħu sar wieħed mill-appuntamenti ewlenin għas-sajf Malti. Fuq il-palk 70 mużiċist u 4 vuċijiet li ħadu l-udjenzi lejn il-mużika ta' snin 80 bl-udjenza tisfen u tkanta l-mużika ta' ħafna suċċessi fosthom I'm Still Standing u oħrajn. Il-kunċert bis-saħħa tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu jkun imxandar fuq BBC Sounds aktar tard dan ix-xahar. Fi-stqarrija l-MTA qalet li dan il-kunċert minn barra l-elementi ta' mużika jpoġġi wkoll il-Malta fiċ-ċentru ta' destinazzjonijiet internazzjonali.